Fl-ewwel kwart ta' din is-sena l-prodott domestiku gross, jiġifieri l-ekonomija ta' pajjiżna, kienet fl-istess livell ta' dik fl-2019 meta l-pandemija tal-COVID-19 kienet għadha ma laqtitx lid-dinja. Fil-fatt, fl-ewwel kwart ta' din is-sena, il-prodott domestiku gross ta' pajjiżna kien ta' 2,937 miljun euro, filwaqt li fl-ewwel kwart tal-2019 dan kien ta' 2,936 miljun euro. Dan jikkontrasta bil-kbir mal-livelli fl-istess żminijiet tal-prodott domestiku gross tal-Unjoni Ewropea li rat tnaqqis ta' 4.4%, dan fil-waqt li ż-żona euro rat tnaqqis ta' 5%. Fost l-iktar pajjiżi li raw tnaqqis fl-ekonomija meta mqabbel mal-2019 hemm il-Ġermanja, l-Awstrija, l-Italja u Spanja. Spanja fil-fatt rat tnaqqis ta' 8.3%. L-istatistika tal-NSO turi wkoll kif bejn Jannar u April ta' din is-sena l-ispiża rikurrenti tal-Gvern kienet ta' 1,751.9 miljun euro, bżieda ta' madwar 260.7 miljun euro fuq l-istess perjodu is-sena l-oħra. Fost ir-raġunijiet wara din iż-żieda hemm in-nefqa fi programmi u inizjattivi relatati mal-iskemi ta' assistenza waqt il-pandemija, investiment fil-familji u n-negozji Maltin u Għawċin ta' madwar 129 miljun euro. Intant fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela qal li wara l-irkupru fis-settur tax-xogħol issa qed nirkupraw ekonomikament fejn l-ekonomija Maltija laħqet il-livelli tal-ewwel kwart tal-2019. Saħaq li wara li salvagwardjajna l-ekonomija issa nistgħu nimxu l qudiem.